Twaġibiet motija fil-parlament mil-ministru Tonio Fenek konfermaw l-istat ta' tel ta, ta l il-gvern etħalli jaqaw fija san Pawl il-Bahar u l inħawi tal madwar u l-inkompetenza tal-Konsil Lokali tal-istess lokalita bitmeċxija nazjonalista. Fottubur ta' stanna l-ohra deputatu eks ministru ċensu Galja li ju għaw kol sintku Nazzjonalista nazjonalista ta' san Pawl il-Bahar, grazzi alla Galja, staqsa del Tonio Fenek jakkarbu ta' dawl illi jinsab f'nofs il-bankina fitri it turisti jistaxi t-neħħa minħabba l-iskumdita li għet joħloq. Dak nar Fenek fene kien wieġeb l-arblu kien ser jitneħħa fil-jim ta' wara. Għaddew erba' xhur fis-seduta parlamentari ta' tnejn filgħaxija, Ċensu Gall jerġa' qajjem il-każ ta' dan l-arblu fil-Parlament. Staqsax kienu l-iżviluppi minn Ottubru l Tonjo Fenek wieġeb biss illi x-xogħol biex jitneħħa l-arblu msemmi beda u sissa tneħħa l-kejbil. Fil-fatt ftit tal ilu, dan il-kejbil kien jinsab mitlu f'parapet ta' dar privata. Fenek qal ukoll li l-linji u l-arblu nnifsu għandhom jitneħħew waqt. U dan minn kajja li f'ottubru l-istess ministru Tonio Fenek kien ujiet illi dan l-arblu kien ser jitneħħa 50 tal-jem. it tweġibiet tal-ministru Tonio Fenek jikonfermaw il-fuq t-neħħija ta' arblu f'nofs bankina fitri f'boġibba, il-gvern u l-konsul lokali t l-bahar il-om erba xur ikax kursa għajom u ma kien.